Komplu għejnu lid-Dar tal-Providenza permezz tad-donazzjonijiet tagħkom. Dan kien l-appell tad-direttur tad-Dar tal-Providenza Father Martin Mikallef, kumment ma' One News waqt festa ta' ġenerożità. Maratona li ssir kull ewwel ta' Jannar tas-sena bris id-Dar tal-Providenza. Nixtieq nagħmel l-appell poplu Malti Wawċi biex jgħin lid-Dar tal-Providenza. Id-Dar tal-Providenza toffri servizzi residenzjali lil 115 persuna u d-donazzjonijiet li l-poplu Malti se jkun qed jagħti imorru biex daw il-persuni natuhom dak kollu li huma jixtiequ, dak kollu li għandhom bżonn biex jgħixu ħajja dinjituża, ħajja li tirrispetta d-drittijiet u d-dinjità tagħhom kif jixraq lil kull persuna. Il-Maratona tad-Dar tal-Providenza sa saret appuntament annwali fil-kalendarji Maltin Wawċin. Fejn ta' kull sena fl-ewwel jum titella din il-maratona bil li jinġabru fondi bris id-Dar tal-Providenza biex tkun tista' tkompli toffri servizzi meħtieġa. Father Martin qal kif kull donazzjoni is-servi ta' għajnuna hekk kif tkompli tgħin biex jitnaqsu l-ispejjeż li għandha d-Dar tal-Providenza. Fil-fatt fil-bidu ta' din il-maratona, Father Martin sostna kif biex tagħmel tajjeb għall-operat tad-dar, id-Dar tal-Providenza fis-sena qed toħroġ ma' 6,500,000 euro. Wieħed jista' jagħmel donazzjoni bit-telefon fil-waqt li jista' jintbagħat ukoll SMS li jsarraf fotja għal dan il-għan propju illum sa nofs il-lejl. Ma dawn jistgħu jsiru wkoll permezz ta' PayPal u kontijiet tad-Dar tal-Providenza mal-banek ewlenin.